Kienet jagħmel il-ġurnalist tal-One News Sharlon Guder nhar 29 ta' Settembru 2005 fis-setejn ta' filgħodu f'Albert Town, post magħruf li kum imli prostituti. Miskin kellu inċident. Spiċċa jċempel għall-għajnuna tal-pulizija għax qal li mara twila madwar 5 piedi u nofs mibruma u bxara qasir. Tatu fuq idejn ix-xellogija qasmitlu f'nofs it-triq u poġġitlu idea fuq il-karozza tiegħu. Din il-mara skont Sharlon Guder kienet libsa flok bla tmiem u Bermuda. F'rapport li għamel il-pulizija, Sharlon Guder qal li wara li din il-mara għeddit b'sikkina, tfitlu l-karozza, ħaditlu ċwievet u ħaditlu l-kartiera. Skont Guder, għaltlu inni nifollowjak fl-aħħar battek u telqet minn fuq il-post. Fir-rapport li għamel il-pulizija, Guder, qal li din il-mara serqitlu kartiera ta' kulur navy blue. Mat ċwivet, 4 credit cards u 50 lira. Wara serqa bħal din, li oħroġ il-ħaġeb ma ġietx irrapportata fuq il-Super One, Sharlon Guder ma xtaqx il-pulizija ikomplu investigaw. X'kellux jaħbi Sharlon Guder? Tajt għamel rapport fals, għax kien ma aħba li serqitu, kif spiċ tiġri f'dawn il-ħawi. Il-karozza ta' Sharlon Guder ġiet innotata diversi drabi fl-inħawi ta' Testa Ferrata Street il-Gżira, fejn kien hemm ħafna nisa bi tbielet qosra. Sharlon Guder jidher li tgħallem lezzjoni għax ma reġgħux instelqitlu l-kartiera, jew jekk ħadu ilu, ma reġgħux irrapporta li serqu. Sebgħa April 2004, Simon Sancto, dak iż-żmien nagħmel ta' Mirjam Dalli, il-kap ta' aħbarijiet ta' One News, inqabad bid-droga cannabis. Fis-7 ta' Diċembru 2005, Simon Sancto jinsab ħati u ngħata probation. Għaddew biss jumejn u sieħeb Mirjam Dalli jerġa' jinqabad mill-pulizija u jiġi akkużat li fuqu kellu iktar minn 2000 pillola ecstasy li kienet jittraffika droga li għamel ħsara fuq żewġ vetturi tal-karozzi tal-pulizija li offenda uffiċjali pubbliċi u li kellu fil-possess tiegħu 4 tan-nar. Fil-qorti, press li kien il-maħbub ta' Mirjam, ġie ordnat li ma jxandar x'ismu, għax peress li kien għawċi u kulħadd jaf il-kulħadd, setgħu inti fadel l-ikra fuq din il-verġni pura. Waħda mill-ħbieb tal-ħbieb. Mill-ħabs, fejn għamel xi żmien jinżdam taħt arrest, Simon kien iċempel lill-maħbuba tiegħu Mirjam Dalli. Min jaf kif tħossha kull darba tisma' li nqabad xi ħadd bid-droga. L-aqwa li ħadd ma jaf li n-namra tagħha kien traffikant ta' droga. Marija Muscat, ġurnalista oħra minn One News, għandha storja ħelwa wkoll. 28 ta' Settembru 2007, l-arus ta' Marija Ohogebu Gordian Azogu minn Niġerja ġie akkużat li kien jittraffika droga kokaina li l-valur tagħha kien jaqbeż il-100,000 lira. Oħroġ il-ħaġeb, il-qorti li ġiet preżeduta mill-Maġistrat Antonio Mizzi, ir-raġel ta' Marlin Mizzi, ħarġitu bi pledġ. It-traffikanti ta' droga qatt ma jinetgħu pledġ. Kumbinazzjoni l-avukati tiegħu jkunu il-kandidat laburista Jose Herrera u Veronique Dalli, oħt Mirjam Dalli. Tal-Labor ma tistax tafdhom dwar dawn l-iskandli, Alfred Sant ma jitkellimx, ma jinvestigax, ma jagħmel xejn. Basta zero tolerance.